Għadna kif ħriġna mill-laqgħa ma' Roberta Bela fejn bħala delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew għamilniha ċara li l-messaġġ tagħna ser jibqa' b'saħħtu u konsistenti. Il-fatt li nbidel il-Prim Ministru ma jfissirx li kollox jista' jerġa' jibda mill-ġdid. Aħna nixtiequ li r-responsabilità politika u legali tintrefa minn kulħadd. Ma jistax ikun ikollok sitwazzjoni ta' kriminali li jiġu u jitilqu minn pajjiżna hekk kif u bla rrieda li kif iridu huma. Aħna sħaqna li nixtiequ li dan il-Parlament fl-aħħar jerġa' jibda jara lil Malta bħala l-pajjiż li aħna tant gburin bih, fejn id-demokrazija tirrenja, fejn is-saltna ta' dritt ir-rule of law mhijiex waħda li krollat u fejn nistgħu nerġgħu immorru lura bir-reputazzjoni li aħna konna ingawdu. Sallum il-mistoqsijiet għadhom jitpoġġew. L-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, meta ser issir ġustizzja? X'għamel Joseph Muscat meta mar Dubai fil-miliet? Min ser isir il-Kummissarju l-ġdid? Kif sallum il-Pulizija għadhom ma resqux il-kriminali fil-qorti? Naturalment jiena tlabt il-Prim Ministru li biex aħna jkollna relazzjoni tajba ma' dan il-gvern, hemm bżonn jiġu investigati u mresqa l-qorti Joseph Muscat, Keith Kembri u Konrad Mizzi. Għandu wkoll il-Pulizija tindaga lill-ex Kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar kif ukoll l-AG attwali li għandna f'pajjiżna. Iridu jiġu investigati wkoll kull kuntratt li għamel Konrad Mizzi u rridu llum qabel għada naraw li dawk li kisru ir-regoli u l-liġijiet ta' pajjiżna jitresqu l-qorti immedjatament. Tlabna wkoll il-Prim Ministru jgħidilna għaliex il-Ministru Edward Scicluna li llum għaddej taħt investigazzjoni kriminali reġa' sar Ministru. Tlabna wkoll il-Prim Ministru jgħidilna b'dawn il-ħatrit li jagħmel dan l-aħħar minn mindu sar Prim Ministru. Tlabna wkoll il-Prim Ministru jgħidilna jekk l-għażla li jagħmel issa biex inħatar il-Kummissarju ġdid huwiex in line ma' dak li qed titlob il-Venice Commission. Naturalment il-Prim Ministru jekk irid ibiddel ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u jrid li dan il-Parlament Ewropew jgħinu fit-tmexxija tiegħu għandu minflok jitkellem biss jaġixxi bil-fatti u l-affarijiet li għaddejjin bħalissa f'pajjiżna huma serji biżżejjed biex il-Prim Ministru meta jrid kif irid ibiddel dan il-ħsara kollha li saret f'pajjiżna mill-Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat.